Jekk Joseph Muscat ħass li l-akkuża li hu kellu kumpanija sigrita fil-Panama hi ħażina, għaldaqstant il-fatt ċar li Konrad Mizzi u Keith Schembri fetħu dawn il-kumpaniji fil-Panama ikun ħaqhom ħafna aktar milli ċanfira. Dikjarazzjoni ċara mill-editorjal ta' The Malta Independent li turi li l-kontradizzjoni fl-azzjonijiet tal-Prim Ministru Joseph Muscat. L-editorjal jistqar kif jekk il-Prim Ministru Joseph Muscat juża l-istess riga li juża fuqu għal-Ministru Konrad Mizzi u Chief of Staff tiegħu Keith Schembri kieku kien jieħu azzjoni aktar soda u jiddisassoċja ruħu minnhom. L-editorjal ta' The Malta Independent ikomli li hemm diċerija li Joseph Muscat issa jista' jkollu ċans għal kariga fl-Unjoni Ewropea. Madanakollu, wieħed irid jiftakar li din l-inkjesta ma teżentax lil Prim Ministru minn nuqqas ta' azzjoni fil-konfront ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri. Din in-nuqqas ta' azzjoni ma tneħħix id-dubji fuq ix-xenarju tal-ħasil ta' flus u teba' fuq is-settur tas-servizzi finanzjarji ta' pajjiżna.